Il-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar tiġi ħadd fuq il-Vitorja u hija waħda mill-aħħar festi tas-sajf. Marbuta ma' din il-festa hemm il-pellegrinaġġ tar-roti u l-muturi, avveniment illi qed jikber minn sena l-oħra. Fil-fatt din is-sena saqgħu f'dal pellegrinaġġ il fuq minn 7,000 persuna, 1200 iktar mis-sena li għaddiet. Dejjem, u dis-sena waħda mill-ikbar kienet. Issejli niġi żmien jiena dejjem meta kont żgħir. Naħseb li s'issa qatt ma rajt roti daqshekk f'ħajti. Żabbarin li tkellmu ma' One News qalulna li kemm ilu jsir il-ħadd, jiġifieri l-aħħar 16-il sena, il-pellegrinaġġ kiber fil-popolarità. Pellegrinaġġ il matul is-snin baqa' dejjem jiġbed lieh xmara ta' devoti mhux biss minn Ħażabbar, iżda minn kull rokna ta' Malta u Għawdex. Dawk bir-roti telqu mir-Rabat, filwaqt li dawk bil-muturi telqu mill-Mosta. Iż-żewġ gruppi ngħaqdu flimkien wara l-inkwatru tal-Madonna tal-Grazzja fil-Fgura. Ma setax jonqos l-entużjażmu x'ħin ftit wara nofsinhar mill-bib ta' Hompex li għad-daħla prinċipali ta' Ħażabbar bdew jitfaċċaw l-ewwel roti. Il-qofol tal-attività ntlaħaq appena r-roti daħlu fi triq is-santwarju li hija triq prinċipali tal-lokal fejn ingħataw merħba mill-qniepel tal-Knisja. Ħadd pjaċir ħafna, t-tieni darba tiegħi. Ħadd pjaċir ħafna. Ejja nagħmilha żgur. Iwa, mir-Rabat tieni sena tiegħi di esperjenza sabiħa u bħal dejjem inħeġġeġ iktar nies biex jagħmluha esperjenza ta' darba. Ma nsifirx ħabba il-pellegrinaġġ. Kemm ilek tagħmlu? 7 snin. L-ewwel sena li mort il-pellegrinaġġ konna ġedna disgrazzja u ma konniex mort il-pellegrinaġġ u ma tmort bir-rota. Apparti sħana, huwa sodisfazzjonu u terġa' nagħmilha kull sena diment li jippermetti t-temp. Uħud mill-parteċipanti minn sena l-oħra ikunu qed jistennew b'ħerqa kbira dan il-pellegrinaġġ. Kienet sabiħa ħafna, ma ninsejha qatt u s-sena d-dieħla nerġa' nagħmilha żgur għax ħadd ħafna pjaċir fejn għad il-biċċa xogħol. Traffiku stellifna xi naqra ma aħna ma naqtawx qabna ta' Ħażabbar u s-sena d-dieħla nerġa' tkun ikbar. Franz Gafam il-Kumitat Organizzattiv jgħid li s-suċċess ta' dan il-pellegrinaġġ ifisser xhur sħaħ ta' xogħol minn dawk kollha involuti. Aħna naħdmu mill-ġimgħa d-dieħla nibdew naħdmu hekk alla reda ħajjina tas-sena d-dieħla. Aħna konna ħafna xogħol. Dejjem nżidu fl-esperimenti u dejjem jgħalmek, il-pellegrinaġġ dejjem jgħalmek. Għax kull ma jmur dejjem jikber. Fit-tmiem l-attività l-kappellan ta' Ħażabbar Bassjan Karwana birek il-ġemma preżenti biex issa wara s-suċċess tal-marċ tal-bieraħ u l-pellegrinaġġ ta' dalgħodu il-qofol tal-festa jintlaħaq fil-għaxija bil-purċissjoni u l-ħruġ tal-istatwa popolari tal-Madonna tal-Grazzja mat-toroq Żabbarin.